għamilt il-programm u l-programm kien sena. Darba fil-ġim għandek telefonata ta' 10 minuti, tista' tqassama kif trid. Il-mami kont inċempilla dejjem. Dik il-5 minutes dejjem mal-mami. Importanti ħafna fiduċja li tinżomm issa biex tilbaħ għaddu ma tilbaħ amma biex titlifa iktar. Kemm tħoss li inti parti minn il-familja Caritas? It is my family, ċajtek nħossni parti, għont nħalaq nsib is-sodda maqluqa fil-għodu, nagħmel hekk ta' malaj, nattija minn għalija jenna f'kamera għadi over and over again. They have one job, Julian, one fucking job. Mela, tlaqna? Mela, illum għandi it-tieni episodju ma' Julian Azzopardi, qalbi ma jiftakarx. Julian huwa ħabib tiegħi konna skola fl-imkien, però għamilna xi snin ma narawx xulxin u safrattant Julian qabad il-vizzju tal-krek. Għamel sena program, għamel sena clean li huwa l-iktar li Julian għat kien clean f'daw l-aħħar snin mill-krek li hija ċaġa kif raw diffiċli ħafna u llum ser impoġġu miegħu biex nara l-esperjenza tiegħu x'kienet u fej il-bidla, x'bidla jara fih innifsu. Jiena ltqajt miegħu dal-għodu għal-kafe wara sena u l-bidla hija minn fuq s'isfel minn ġewwa l-barra. Insomma, issa tiltaqgħu miegħu dal-waqt. Mela qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna li jemnu f'dan il-proġett li jgħinu biex ġimgħa wara ġimgħa dan il-proġett ikun jista' jkompli u ta' dan jiena, it-tim tiegħi, il-Patreons, nirringrazzjawkom minn qalbi għal daqstant. Inħeġġeġ il-kull minnu segwax dan il-podcast biex jagħmel użu mill-prodotti u s-servizzi tal-ISS, il-ħbib tagħna tal-Maple. SMS Mondial huwa sponsor ġdid illi kellimna xtaq ikun parti minn din il-familja. Jiena mort kemm il-darba Norwegian Cruises. Tikol ħafna immandhom ukoll ġim tajjeb ħafna, ġbieħt it-tibbalkja forsi żid xi ħaġa fuq il-bench press. Ideali immens. Aparti il-servizz huwa trement, grazzi l-Browns u l-Gut Health, il-bibtan tal-Apex Media, kadkom bżonn xogħol ta' SEO kelmuhom. Kutrikos intendi Alberta u koll u ma sponsors ġodda illi joġobhom ikunu parti mill-familja tagħna, inselli għalihom minn hawnhekk, grazzi l-Garmin, il-wellbees.mt, personalfinancetool.com mhijiex sponsor imma hija website ta' ħabib tiegħi Alex Portelli jekk qed tfittex illi din hija ħaġa non-profit, jekk qed tfittex xi ħaġa biex tgħinek biex torganizza kif il-finanzi tiegħek itlu waraw din il-biċċa għodda. Grazzi l-Business Labs minn qalbi tarawni kuljum hemmhekk u għall-post fej jien u t-tim tiegħi minn hemmhekk noperaw. Mela, patreon.com/John jekk tixtiequ tkunu parti mill-familja grandjuża spettakolari u tant tal-qalbi tal-Patreons, infakkar li kull nhar ta' ħamis fid-9 joħroġ episodju tal-podcast fuq il-YouTube u safrattant kull nhar ta' ħadd jekk tkunu tridu taraw qabel ġifieri ħadd ta' qabel joħroġ l-episodju fuq il-Patreon. Da kollu minn naħa tiegħi ara tlaqna issa jien u l-ħabib tiegħi li jiena ferm kuntent għalih, Julian Azzopardi. Chairman, kif aħna? All right, good to be here after a year. After a fucking year, bro. Dill-ostra sena, letteralment sena. Letteralment sena. Sena. U minn dak iż-żmien law ħajtek inbidlet ħafna, tipo persuntek, jiena ltqajt miegħek dal-għodu. Eżatt. U rajt persuna kompletament differenti, tipo l-ansjetà naqset ħafna, il-ġilda ħafna iktar sexy mill-li kienet l-ewwel darba, u anka id-dispożizzjoni ġenerali tiegħek hija ħafna ħjar. So għajdil naqra x'ġara f'din is-sena hekk ta' fuq. Kif tlaqt minn hawn l-aħħar podcast li għamilt 4 tim wara tħalt il-Caritas. Tajjeb bdejt il-proċess tiegħi. Tħaġġu post jismu shelter. Tajjeb, il-shelter huwa tipo il-beginning, fimt, bissa kemm toqgħod naqgħu għandek isu 6 weeks is-soltu. Toqgħod minn kollu l-metadon il-ħajja tagħha bil-mod, kemm xi medication tibda tnaqqas, fimtu tibdew taraw kif inti sejjer. Kollok worker ukoll, okay, li speċjalizzaw on you, ġifieri kollok is-sessions miegħu guide you a little bit. Jiena guidjana ħafna għax kont
minix ċert jekk biex niftaħ, fimt, kont imbagħad inqab biex niftaħ. Biex tiftaħ emozjonalment. Emozjonalment, fimt, it was difficult, se ngħidlu, se nafdaħ, mhux se nafda, fimt, u għen ħafna biex fdil biċċa mnalla kienu. Għalbem ma nax l-ewwel podcast, Ġiljan kellu problema ta' krek. U kont tfittex li tgħaddim il-proċess ta' riabilitazzjoni. Ġejt hawnhekk fuq il-podcast 4 ijiem qabel, jien kont ftit apprensiv, ma nafx iftakarx li ġibek fuq il-podcast għax ovvjament tibgħu ħassejt iktar stress il-fatt li ġejt fuq il-podcast ratek Malta, tajt li ħatmur diħel il-programm, eċetera, eċetera. Ħassejt iżjed pressure, ħassejt stress u naqażjed pressure, ma lek kont qedlek ħorġu meta jien nidħol fil-programm, fimt? Ħalli kolli naqażjed settled. Ħsibt fuqha l-konverzazzjoni waqt li kont qiegħed hemm jew wara il-konverzazzjoni tagħna? Sibta kont jiet looking forward biex naraħam honest, għax hekk kont ansjetà, it was something different qatt ma kont għamilta. Imma it was nice li għamilta, għax allura kont se naqta' qalbi kont se ngħidlek li qed ma nagħmluhiex. Kien se jdurlek l-aħħar. Kien jdurli l-aħħar. Qed jgħidu ħabba l-mikrofon, kemm iċċaqlqu iktar l-awwi. Hekk tajjeb. Kelmu. Hello. Famuż. Imma ma miltix u jiena nista' ngħidlek illi batuli ħafna nies, ħafna emails, ħafna nies fuq il-WhatsApp u hekk. Ftiswihom tas-soltu imma kont vera sorpriż l-ammont ta' nies li pereżempju għax inti il-podcast ġeneralment taraħ hekk xi 10-11 ta' bil-lejl. Allura bdejt nirċievi ħafna emails ta' nies random hekk fis-satejta filgħodu. Tippostja dak kif baqa' men dak sieħbek. Ġifieri kien hemm vera ħafna interess u kien hemm ħafna nies li vera jixtiequ jarawk taqbad il-barri minn qrunu. Mela, u inti jekk għamilt. Tħalt ix-shelter. U x-shelter huwa l-ewwel fażi tal-programm fejn inti isek tibda tissaffa bil-mod u tibda tissettilja bil-mod. Mela, u f'dak il-punt ituk xatlu da caseworker. Key worker. Ituk key worker. Follow jak basically throughout dawk il-6 weeks, u ngħid kemm ħatamel, follow jak throughout biex jara kif inti fix-shelter. Da qabel ma tidħol fil-programm innifsu. Qabel ma tidħol fil-programm innifsu. Alright, il-ħajja tiegħek kif tinbidel minn meta tmur għal ngħidu minn ħajja barra fit-triq li kont qed tgħix u ħajja barra insomma fil-komunità ħielsa u f'daqqa waħda issa qiegħed fix-shelter. Il-ħajja kif tinbidel? Ifimni tinbidillek ovvjament timxi ma l-istruttura li hemm hemmhekk, fimt tiffollowja kollox sakemm tidra naqa, fimt tħossok naqas komdu li tistiet niġu kontrollati, jien ma mhux veru mhux qed tiġi kontrollati, basically starting your discipline. Sewa. Fimt naf tkun fil-għod trid tqaxxar leħja, kulħadd trid tqaxxar leħja, ġifieri anke min jidħol b'leħja kbira, they have to remove it. Tagħmel is-sodda b'ċertu mod, tagħmel il-ħwieġ fil-gwardarobba b'ċertu mod, timsaħ il-komodina. Fimtu huma mbagħad jiġu matul il-ġurnata jitilgħu iċċekkjawha. Kemm dom biex tibda taqbiżlek? Biex tibda taqbiżli? Naħseb wara t-tielet ġimgħa bdiet bil-mod il-mod. Fim bdejt inħoss naqek, bdejt nitxin xin nagħmel, bdejt niġi naqdubi, imma intħalt bħaġa stjad li leaving was not an option. Ġifieri laqqas kien hemm fuq il-mejda ma stajx nitfaħħa bil-fors, kont determinat I have to do it. Ġifri anke meta ġie dak il-mument isma' nitlaq jiena lest, jien mhux lest, fimt misni għamilt il-programm minn barra, għamiltu minn ġewwa, bdejt nitfixka, l-bidu tibda jkollok ħafna doubts, fimt? Sena ma ħana għamilt minn xhur, men daw ġew magħluq. Ma għaddit naħseb l-ar parti, fimt sakemm toqgħod tisset jenaqaruħek u hekk. X'kienet l-iktar ħaġa li ddejqek fl-affarijiet wara tliet ġimgħat għalfejn bittaqbiżlek? Jien naf ħanku onest anka li konna ngħixu kollha ġo dorm fil-li għand il-kamra tiegħi li ngħixu dorm fim dawn l-affarijiet. Li qed taqsam il-post li torqod ma' ħaddieħor kienet kienet tikani Għalfejn? Għax stjan kun irridu l-post tiegħi biex norqod f'eżempju, fimt? Anka s-sodda l-silt pereżempju kien hemm tieqa ħdejha, fimt? Kien hemm x'ismu. Kelli fanna x'norqod fan jien. Għandha xajfu xitwa dejjem norqod fan. Xtrajt l-earplug, xtrajt biex natti għajnej, għalli mnaqqas xorta jkolli dak l-spazju tiegħi, għalli fuq ma tkunx, eżatt. Sewa. Imma xorta bdiet taqbiżlek. U f'dak il-punt imma inti kont deċiż li ħanamlu l-programm. U kont mur fuq dal-key worker ta' jdus ma taqbiżli bro. Ija, kon nejdu sma, x'taħseb tgħid nagħmlu minn barra jiena, nagħmlu minn ġewwa, fimt, kien għadha tiġuni daw id-dubju hekk, fimt? Imma kelli worker tal-ġen ħafna ringrazzjah minn hawn għax bis-saħħa tiegħu bdiet il-ġerni tiegħi. Fimtu bis-saħħa tiegħu. X'kien jagħmlu tal-ġen?
X'kien jagħmlu tal-ġen? Kien he was to understand me, fimt? Literally understand me. U ġalni niftaħ, miegħu. Fimt? Ġalni nibda niftaħ. U once bdejt niftaħ issa, jew niftaħ kollox jew xejn. And I decided to start opening from there. Kienet l-ewwel darba ġuli irnexxielek tiftaħ emozjonalment? Daw l-affarijiet iwa, ċertu affarijiet iwa. Il-programmi l-oħra, mhux ngħidlek ma niftaħ, ma stjaħod nibża. Ħafna nibża. Am I gonna be judged? Am I not gonna be judged? Ma d-darbet, you know what? Go for it, man. Titgħamel program, titħadmu l-programm, tiftaħu. Jek tuddi jaħdem it's either one thing or another. Nkella ma għandna xejn. Li huwa interessanti huwa li raba darba li għamiltu inti il-programm. Ma raba darba, però tliet darbit l-oħra, kun hemm programmi oħrajn, ġifieri daw tlieta, qatt ma spiċċajt programmi. Ġifieri li siet għamilt 3 xhur. Maximum. Li se tagħmel ġo programmi u li se li għamilt clean? Ġo program u clean. U clean l-istess. Yes, għax kif tlaqt mill-program, l-website ma l-ewwel. Sakejt if not the first day, the second day. U issa ilek li wettaqt il-programm ftit ijiem. Imma għamilt il-programm u l-programm kien sena. Il-programm kien sena eżatt. X'kienet id-differenza? Għalfejn darba nexxielek? Darba kelli mindset naqa differenti ħankun onest. Għalfejn. Għax ħajjejtu fit-triq, men, onestament teja. Fucking teja maddum tiħu. It's depressing, your drugs or death. Jon kalla program, simple. Fimt? U deċidej program. Darba konna għalak jestjax ma missejċ il-qiegħ. Fetħu li għajnija kemm l-akbar ħabba tiegħi u l-familja tiegħi tipo, isma' dejt ir-repsja bil-mod il-mod, il-reps qed jikbru, qed jiżdiedu, they're becoming more frequent. Mhux aħjar tidħol u smajdu darba, marru biss rasi, le tija, għandna go for it. Abduk in time, special. Eżatt, bis-saħħa tagħha nkun onest. Għax imbqajt ngħid li għandi ġa l-odda tal-programmi l-oħrajn u ħajrna xxiel it's only a relapse, però it wasn't only a relapse. Pero fil-shelter domt. Fil-shelter għamilt 9 weeks, jena. Li mux il-terminu soltu jkun soltu ma around 6 weeks. Inti ma jiddependi u koll, għax aħna ninaqdu pier biex nitilaw minn shelter għal San Blas. Naqdu pier? Ġifiri kun hemm group, nitilaw kollha fl-imkien. Issa jien minn dal-group kont l-ewwel wieħed li tlajt. Tajjeb u kien hemm min tela wara qed ġimgħat. Allura hemm min kellu 6 weeks, hemm kellu 9 weeks, u mbagħad skont il-bżonn tiegħek ukoll. Fimt, min kollu bżon juqot naqżjet il-shelter, sa' kam juqot u jissatilja. Il-realtà tijak xkienet li kellek bżon iktar tkun fil-shelter, jew li kontet nistenna l-peers. The timing was good for everything. Kellek bżonom dok id-desaġimat. L-għol bdejt, ma nsax nuqot, marriċ nuqot kif bdejt waslu s-sġima. Jtni għalfej, imma den, 3 ġimat l-ħra ta' faddow, laqqas indunajt l-għaddow. Mbata mek indunajt li kelli bżonna. Tista' naqra spiega ta' it-tip ta' disciplina xat hemmhekk tidħol u tibda tinteraġixi mad-disciplina fix-shelter. Eżatt. U jidher li wara shelter meta tmur programm dik id-disciplina terġa' tkompli tiġi iktar stringenti. Tiżdied nagħti ftit ieħor għax huma kif tidħol vera jkun hemm id-disciplina, però they have to ma tista' taqalbek mal-ewwel fejn naraw naqqa ċans tissetilja toqgħod. Jekk ma għandek l-ewwel programm tiegħek pereżempju, iżjed u iżjed, fimt it's a new environment, tgħix ma' nies, tgħix ma' nies li ma tafx, allura tibda tidra n-nies, hemm ma tibdix taqbel miegħu. Fimt, ma tibdew daħlu l-kultura, ma għandek l-istruttura biex inti tqum, biex intqaxxar leħja kif tagħmel is-sodda, kif tagħmel id-dipartimenti, jekk inti taħsel, jekk inti laundry. Fimt? Ma tela hekk li spjega tal-ġurnata hekk. Tal-ġurnata il-shelter fis-7 ta' vlodu nqumu, nqaxxru l-leħja u 7:30 u dik bil-fors. Yes. Dik bil-fors. 7:30 on the floor. On the floor ġifieri tinżel mill-kmamar, fimt, u tinżel fem il-living area. Il-living area. Saħna għandna ħafna barra. Kompleta ħafna barra. 8 breakfast. Bej 7:30 xed jiġri. Kafe, kulħadd mindu kafe u sigaret, fimt, tkellem fil-ħodu xej, that's not relax. Okay.
Bat fit-8 breakfast. Memx tip ta' fall-in, No, it's not an actual fall. mux hekk jgħoddu li għaw kulħadd u. Mela, t-ċekja hemm kulħadd li xismu, dak jiġi xogħol iċ-ċifi mbagħad. ċifu għadak il-persuna li kunet. Il-mikrofon? Si, ċifi għadak il-persuna li kunet juqsib id-dar. Eżatt kif għalek u eżagġara. Għax nistaqbżilhom ikellmu kek. Mela, il-ċifi fiex jagħmel dan il-headcount? Meta jinżlu jagħmel ċert li jkun hemm kulħadd hemm, fimt? Ġifieri ma' 8 ma' 7 nofs ikun hemm kulħadd nieżel u ma' 8 kulħadd bil-qeda l-breakfast. Sewa. Issa, breakfast x'involvi, x'inkludi? Breakfast huwa toast jew cereal, fimt? Ok. Yes, breakfast huwa toast jew cereal. U dak tagħmlu intom jew? Nagħmlu ħahna għandna toaster, met jipprepara l-ċina minn għalek ċina li prepara l-breakfast, le, kulħadd ikollu darba breakfast, ġifieri minn ma breakfast irid jarma l-mejda. Jipprepara toast. Ok. Shelter, prepara l-ħalib, l-ilma fuq il-mejda, ma għandha affarijiet. Mbagħad aħna breakfast u għal breakfast kulħadd inaddaf. U dak hemm għaw rota, ġili mistilek, ġili mistilek. Ejja. Ġili, essenzjalment, jek tifhem sew, in-nies li jaħdmu hemm mill-Caritas qegħdin hemm bliktar bħala monitoraġġ u bħala. Monitor and see, fimt, they can see how we're going, fimt. Però intom qed iġġestu għal id-dar u toperawha. In a way, yes, that's the nice thing about it, fimt. Ok. Ix-shelter fejn isira, mhux San Blas, le. Ġewwa San Blas xorta. Inti għandek kif tidħol mill-bini, għandek il-shelter on the right, li la maqtuħa għalija, u mbagħad għandek il-qija tinżel matri, għandek is-San Blas tibqa' nieżel għandek in-nisa. Ok. Ma spajt bik ta' ġifieri, mbagħad kif mur San Blas. Compound B. Ok. Ġifieri, mela, tinżlu tagħmlu l-breakfast u mbagħad nassumi li għandkom xi tip ta' responsabiltajiet. Mbagħad għandna l-medication, tajjeb għax nkollu l-medication, u mbagħad nitaraw naqra room run. Tajjeb, u kif ninżlu. Room run ġifieri jiġi da ċifi u jibda. Le mhux iċ-ċifi, f'dal-każ il-shelter l-istaff. Ok. Tajjeb, jitaraw fuq, iċċekkjaw il-ħwejjeġ li marruq il-buttuni, marruq il-zip, li s-sodda edha marruqa bl-envelope, fimt? Il-komodina msaħta. Ċekja, mbagħad tinżel isfel u jkun hemm il-pre-morning meeting. Kemm komuni li jitilgħu l-istaff u jsibu xi ħaġa li hija ħażina? U tsiru, speċjalment fil-bidu anka li kont nħalaq nsib is-sodda maqluha fil-għodu pereżempju. Għax ma tkunx għamilta perfetta, lura ma fil-fatt li saqsejtu l-istaff. Meta tħares lura għalfejn ma konx tagħmilha perfetta? Jien naf kun għad nilqum, pereżempju, kultant minflok nagħmilha naqlaħħa kif suppost naqbad nagħmel hekk ta' malaj, nattija minn għalija, jien minn għalija ħadd ma jinduna, ovvjament, jindunaw. That's the whole point, too. Njaf kamra għadi over and over again. They have one job, Julian, one fucking job. Dan il-punt, il-relazzjoni mal-familja kif kienet? Going in, jien thankfully kont ġabnejt relazzjoni, that was quite good. Kelli support ħafna lid-darba, mhux pa drabi l-oħrajn, fim lid-darba kelli support. Drabi l-oħrajn kelli support ukoll, mbagħad kien hemm ċertu perjodu li isma' kelli nħoħsib li nnifsi u għax kemm għandhom nagħmel li jgħidulhom iva mbagħad le, mbagħad nerġa' naqa' mbagħad awtomatikament il-fiduċja titlifa, which is normal, l-affarijiet bħalma kont semmejt fil-programm kienu. Tħoss li rbaħt naqa' fiduċja lura jew? Ija. Importanti ħafna, sibta naf kemm importanti l-fiduċja li tinżomma issa, għax vera biex tilbaħ għaddu ma tilbaħ, ma biex titlifa ekta. Ġifieri, you have to be very, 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 very careful. Imma għazik sabiħa. How are you being careful? How are you being careful? In what you do, I'm taking care of myself. Ġifieri anka postijiet fejn mur noqgħod ħafna attent. Jien anka fil-weekend, pereżempju, għalissa, tgħidix naqbes 8 għad-9 ta' issa noqgħod barra. Għax id-daħos niskomdu. Għaramu naqas għad-dar, naqas naqasejf, sa' kem nibda nuqot, sa' kem nerġa nisib l-istruttura ġo ħajti. Għeddi kat nibnija u koll, jien importanti ħafna l-koll istruttura, ġiviri koll, per esempio, fil-ħodu, mur għax-xol, wara xol, mur il-ġim, mbatt għand il-groups li għaw immur xort tal-mosta, mbatt indaħħan ħaġa, nipron daħħal xo volunteer work, minn palissa, biex nammel ħaġa. Għalli have to have it full, jek għandi ġurnat off, jien rrit nipjana ġurnat off, jien musan umlek u ma nkunx naf sen għamel, għax nibliħ, nġenna, għax sen għamel, fimt? Allura I need everything to be structured. Jina għadni jek sissa, men.
Għadni ek sissa, ġifiri jena l-ewel jumej miħaj holiday huma fucking infern, man. Infern f'moħħi u huma vera diffiċli għad nista madwari, għax vera nħossni mitluf, pers li naħdem ħafna għandi ħajta vera strutturata bħal tijak, jena nista fil-ħodu, mar xogħol, training, kif daqqa waħda tfajtni hinna f'nofs il-kampanja fl-Abruzzo. Ma tkunx taf se tagħmel. Min jien fejqiet għal fejqiet nejx, ma mil-ċej bħajti, kem jien loser. Jitlaq moħħok imbagħad. Yeah, so, mela, emor xalla bibbom l-istortijaj, għal-istortijaj għedna, il-relazzjoni mal-familja għetaj li kienet aħjar. F'dak il-punt li qiegħed hemmhekk fix-shelter, il-familja tiegħek għandek kuntat magħhom minn għalija darba fil-ġimgħa tista' tagħmel xi telefonata. Mela darba fil-ġimgħa għandek telefonata ta' 10 minuti. Tajjeb tista' tqassama kif trid, ġifieri tista' ċempeċat 5 minuti bħalma kont nagħmel jien. Il-mami kont inċempilla dejjem. Ġifieri dik il-ewwel 5 minutes dejjem mal-mami. Fuq xiex kontu titkellmu? Xejn kif jinsejjer, fimt, kif insejra barra, kemm xi affarijiet għax ma nkunx nafsi jiġri barra, fimt. U mbagħad isu t-tieni telefonata kelli. Il-mami x'tagħmel? Il-mami tijak x'tagħmel? Il-mami jissa għamlet retired, il-mami ħafna, ħadet sibna ħafna l-mami jum. Allura sa, she's there u għada tuħsibi, għada tuħsibi, amazing. Da 75, but she's amazing. Amazing. Jinna fanka li tidħol id-dar nħoss ek. Dem, it's a nice thing nitku dem, da sajjar per eżempju, ta'amel. Anka fizmin il-Christmas, għalla volja għanda s-sidġu taħħa, ħabba mustax ħafna bil-wif, għaw tamil pudini għal kulħadd u tamil minn spajs tamil xis. Ek. Taqqat il-familja. Taqqat il-familja. U konti ċempilla u kont tajdela ismajina sejjer tajjeb, għaddejjien, toċ tinkwieta probabli, daw l-affarietu. Umbat il-5 minuti l-oħra? Umbat kelli kont qassama. Darba għan l-akbar ħbati għaj, ġimma minnom, u darba l-ġimma wara maħija. Fimt, allora kont used to split it like that. Kont sibta t-vera tajba, fimt, dik il-ħagġa nista nisplitija, hija importanti kont nkellem għaj. L-akbar ħbati għaj, kienet ħajtu kolla, fimt. Fuxi kontu titkellmu għa? Istess ħaġa ta' affarijiet kif jinsejjer jiena, nsaqsija kif jinsejraj, kif sejra fil-ħanut, it-tfal u hekk. In general things. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. L-ewwel għatli dan kien l-ewwel darba li bdejt niftaħ. Eżatt. Mela bdejt niftaħ. Flim direzzjoni, jew forsi x'sibt. Bdejt nħossni żjed komdu. Fimt? Ma dan il-keyword. Ma dan il-keyword qbilt, ikklikjajt. Mhux qabel ma qbilx, ma darba ma dak klikjajt so. Fimt u kelli xi affarijiet pendenti u hekk rid naraqhom, nkun onest. U bil-mod il-mod iddeċidejt naqbad naraq xi affarijiet miegħu. Affarijiet pendenti ġifi. Affarijiet pendenti, jinnaf ħanidlek di. Jien kelli b'copybook tajja fej kon nikteb id-diski għax inkonnejt li n-nies ma jisawx jifmu x'inhu għaddej minn ġu moħħi. Allura kon nikteb id-diska li bil-lirika tagħha tispjega x'inħoss ma' diska drogi, diska relapse, diska l-familja, diska l-akbar ħabba tiegħi. Kelli diski hekk jien. Tajjeb to try to express myself kienet hemm. To yourself, ma ġifieri mhux. Le, dak kien rittu jien. Ara, meta tkun fit-triq anke onest, jasal ċertu punt meta inti għajjejt. Meta għajjejt iħu droga, però inti ma tistax tieqaf iħu droga. Ma you get tired, Fimt you get tired in a point, tgħidina jixraq li nibqa' mhux jixraq li ħanibqa' ngħix hekk. Allura għand tagħmel dal-pitat tipo, fimt ħallek jinqara xi ħaġa. There's that. Biex nipprova nispjega n-nies x'inhu għaddej minn ġo moħħi. Literally. Alright. Mela, u kien ikollok miktub per eżempju f'dal-pitazz, dan xinħoss meta nkun qed nieħu ħafna drogi. Dan xinħoss meta nkun ħażin, da post da fejn nixtieq nilħa. Meta nħoss relapse da tip ta' diska tottek. Allura jistu nikteb il-diska ħada l-pitazz. Sena u nofs ta'.
Misi sena u nofs. Istrax metodu Oh, interessanti. ngħidlek, Faqajt moħħi imma. Issa, għax probabli tkun qed tispjega anka tkun qed tispjega lilek innifsek ukoll naħseb li tkun Ekk rrit, fimt, nispjega li l-nifsien, fimt? Għax kun nemmen ħafna li ma nistawx jifmu xun għaddejġu moħħi, għax kun nemmen għaw. Ma konx naf nispjega, xunu jgħat jiġri minn ġol għaw minn ġo moħħi, literally. Ġviri ġol pitat, diski konna nsibu, ġviri kif taħni. Diski u spiegazzjoni ma' diska. Għalfej tħossok. Għalfej hemm dik il-diska partikolari, jumbat meta Tista' tgħid tista' qed nitkellmu fl-astrat. All right. Tista' tgħidilna isma' pereżempju din id-diska. Għarren kelli il-ġiġ diski ħanidlek, l-ar wahda u l-ħjar wahda, tajjeb? Iż-żewġ naħat tal-poli. Eżatt. L-ar wahda kienet Runaway Train. Tajjeb, għax dak Runaway train, come back. Eżatt, għax dak is literally Dak li one way, ma memx, ma rajċ li kienem xaħat li stajin iżjed, memx. Triq wahda għalem u daqsek, u għalem għadbqa sejra. Pero mbat kelli fejn nixtieq nasal, u għad nixtieq nasal, u hemm sejjer, u jisima Return of Innocence ta' Nigma. Qabel ma morru għal Return of Innocence, nixtieq nistaqsi naqra iktar fuq din ir-Runaway Train. Il-Runaway Train, ġifieri hija Runaway Train on a one-way track. Ġifieri doesn't come back. Ġifieri fimt? U dik kienet song li kont waqt li tkun qed tikkonsma? Mela. Sewa. Kont nħobb nkisser li l-nifsi u kont nħobb nihdar miegħi nifsi. U għajt self-destruction kbira, fimt? Allura faqqa, iżjed, għati l-iżjed hekk. U dik il-ħdura miegħek innifsek, kont ilek ta' esperjenza? U snin. Għax mbagħad għamilt ħabta fil-bidu nuża x'rid nuża x'kont nieħu pjaċir. Imma mbagħad għamilt ħabta meta tninduna qed nuża u meta nasal imkien, imma ma nistax naf nuża u qiegħed waħdi. Sibt is-self-destructiveness li saret il-comfort zone tiegħi bil-Malti u kont għallanta favuha. U dan il-trait ta' self-destructiveness ġieli notajtu fik qabel id-droga? Ġieli notajtu fija, forsi hemm xi ċans li notajtu naqa' fija, ma not that much, no. Iżjed meta bdejt nuża, ma nistax ngħid, meta bdejt nuża gravament u tajt il-kulħadd barra minn ħajti, hemmhekk indunajt. Laqas hemmhekk indunajt għax wara li meta preskamont bdejt nieqaf, meta bdejt nuża l-programm, bdejt ninduna u nirrizza kemm kont naqaf self-destructiveness jiena. Ġviri, dak iżmin ma konċ essaċ. Ma tant kienet ħaġa normali, parti minn ħajti. Fimt? This is normal. Mux tkun xewer, it's there. It's normal. Mela, kien hemm din is-song ta' Runaway Train, illi kienet id-direzzjoni li inti kont ħassejt illi qbad. Runaway Train ukoll għax id-droga kienet il-mezz tiegħek li taħrab. Taħrab u Runaway Train tgħid ukoll li m'hemmx. U m'hemmx tagħmel tmur lura. Eżatt. Li qed taħrab minn xi ħaġa. Qed naħrab u issa Waqt li kont qiegħed titkellem ma' dal-key worker. Kien hemm xi mument li fimt minn xiex qed taħrab? Minn innifsi hu. Imma x'kien hemm fik innifsek? Tant kont xebbajt li l-nifsi. Dak li spiċċa xebbajt li l-nifsi fl-aħħar mill-aħħar hu. Apparti nista madwar, jimbat it's you as well. Waqajtek, il-fat li waqajt vizzju ċikliku, isek li battiħu droga. Ma joġbokx il-fat li għettiħu droga u għettidizappunta li l-għed nifsek u iktar teħdar mi għaked nifsek għax waqajt. U ma tistax tiqaf tuża. Ma tistax tiqaf tuża. Fimt? Ġviri tuża, għed tiġi ħażin u tibqa tuża. Xbaj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Il-parti li kienet tivvizzjak tal-krek. Xkienet, hija psikoloġika, għax il-krek m'għandix il-parti fizika wkoll. Mhux bħal ismek li għandek il-withdrawals u remettali. Ma dik da mentali hum. Ma mentali ħafna akuta ħafna. Paranoja kbira, fimt. Anka meta ma tkunx qed tuża. Għax imbagħad tant tkun tajtu moħħok. Eventually it comes back.
There might be certain things that do not come back, but eventually inħossa differenza, inħoss il-paranoja kbira kemm naqset, kelli paranoja immens jien. Fimt, imma I feel. Issa kif qed tħossu bħalissa hekk? Good. Anzjus, għankun essa li tilbet bas jisnormi, għadni noħroġ mill-program, għadni nistat li ħajti, qiegħed hawnhekk nagħmel podcast li għaw tliet kamera zaħar lek anke. Eżatt, ma lek ma taħares lem, taħares lejkin. Mela. Dik hija l-idea lek insommu għata bare minimum u kol ħalli tkun konverzazzjoni bejn żewġ ħbieb. Ma tnajlek ġifieri d-differenza mal-ewwel kif rajtek dal-għodu. L-għad tidher titrenja. Ija, għat nitrejna, kelli wieħed għanku onest, resident miegħi, kien prova jdaħħalni mis-shelter biex nibda nitrejna miegħu, ma rridx, mbagħad kif tlajt San Blas, baqa' miegħi mennu. Baqa' miegħi u ħsiebu jitrejna miegħi, li anke sa meta ħriġna bqajna trejna flimkien. Issa, in-naħa l-oħra ta' dan il-spectrum li bdejtaj li kienet di Return to Innocence ta' l-Enigma. U l-iktar linja li jizu baqat miegħi meta ġejt rajta u jisa nħoss li huwa fil-qalba ta' dak kollu l-bdejna għadu jenu inti dal-għodu anka dik il-poezija jisu dik il-proza, dik il-filosofija hija di just look into your heart, my friend. Għajdi għalfej meta kont tisma Return to Innocence kont ħoss li dan huwa l-post li tixtieq tispiċċa. Għax it's a simple song. Biżjed biċċa toġobni qiegħda. Don't be afraid to be weak. Don't be too proud to be strong. Fimt, dik toġobni wisjen. Tsekk, muħaħla, it's something, yes. Kieku tasal sa ċertu punt. Dak il-film li ma tibżax, li xjarqs bunnies, mhux għax ma wasal sem. Ma xorta, għadni fadal li ftit ieħor biex nasal. But I'm there, I'm more than halfway up. More than halfway up. X'għedulkom meta tkunu tagħmlu programm li huwa eżerċizzju ta' ħajja sħiħa, spiex ta' ħajtek kollha tkompli tipprova tasal għal dak il-punt ta' vulnerabilità kbira kif tajt is-silta? Għandek ħajtek ta' prova titlajja, fimt? Ara, recovery basically ħatibqa' ħajti kollha. Jien għandi l-karitas ħajbqaw miegħi naf tajjeb u jien ġifieri għandi kollha li ħajbqaw miegħi għandi post safe. Fimt li is open 24/7 li jiena kien ħażin jew x'ismu nista' naqbad imur hemm. As long as I'm clean. Fimt? Sewa. And tara jekk għadha fil-għodu tistembaħ u naqbad il-karozza nsuq hemm. Naqsek. Mur hemmhekk. Qabel ma ġejtaw mort hemm. Il-bieraħ mort hemm kelli group vera, ma llum qed tħammur sem. Fimt, naqbes naqabza sen. Vera mort għamillu. Mela. Meta tajtem huwa San Blas ġifieri. Mosta, Dar Charles Micheli. Charlie Micheli. Dar Charles Micheli it-tielet parti għandek għandek il-mosta mek jiġi semi. Ġifieri semi fejn kont qed ngħix għall-aħħar 3 xhur, però fil-weekend noħroġ il-ġimgħa u nerġa' nidħol ħadd. Fimt, u hemmhekk jibdew jgħinuk sa nispjegalek fim tal-xogħol u dawn l-affarijiet. Dak jiġi l-aħħar tipo the third process. Okay. U issa, jgħet fil- U issa dak għandek isek club inti hemmhekk u dejjem għandek il-membership fih. Inti dejjem tista' tmur hemmhekk tirrekorri għandu meta qiegħed naqra ħażin tmur jagħmlu lek kafe. Serba darbit fil-ġimgħa, fimt, importanti jien nattendi tnej, però jekk jien nattendi iżjed nista' wkoll. Alright. Ma dik li għal-aħħar fażi ta' dan il-proċess. Mela. L-estate il-shelter wara d-disaġimat. Iwa. U issa wasalta biex tidħol fil-programm innifsu. Jiena nerġa' nsemmi Dalki Worker li kien miegħi kien jistudja l-mużika x'umminazzjoni, fimt? Allura he could understand me more. That's why I managed to open. Mbagħad titlu guide jana naqatlu x'taħseb qed ma' Minki Worker taħseb jixraq nkun San Blas, mhux jixraq hekk naqbel San Blas u semmi li person oħra. And it was cherry on the cake, perfett, ġifieri, għax ħdimt ma' Dalki Worker, asnaf kemm it-tnien immens. Imma insomma, shelter, back to the shelter, Qabel ma tmur San Blas, they give you a bit of a briefing, x'inhu jiġri, tajjeb, u mbagħad tintaqqa' mal-familja su xi l-aħħar ġimgħa qabel ma titla' San Blas, għax imbagħad tinqata' l-komunikazzjoni for the next 6 weeks. Jiġi ma jkun hemm telefonati. Alright. Mbagħad titla' San Blas, u San Blas hemmhekk bdielek il-programm. Minn hemm tista' tgħid beda l-programm.
Ok. Presso poco l-struttura kif tqum breakfast, pre-morning meeting dak huma l-istess. Departimenti huma naqa differenti għax għandek iżjed kobor, għandek il-gardening, għandek il-cleaning, għandek il-kitchen, għandek il-maintenance. Tajjeb u jkollok il-heads ukoll. Il-heads u għandek jkollhom in-nies tagħhom. Li aħna residenti stess. Il-heads huma nies li għaddej mill-programm bħalek. Ġieli kont head probabbli. Kont head hija, eżatt. Aħna residenti, aħna l-importanti ħafna l-programm huwa l-komunità. Ok. Tajjeb, għalhekk għax titgħallem ħaddieħor, tirrabja ma' ħaddieħor, it's there, it's a community. X'etajiet qed ngħidu Etajiet, nafhem minn kellu 23 sa naħseb kien hemm minn kellu 50, 55. There's no actual age. Taħlita u meta tkunu fil-daw il-peer groups tagħkom tkunu mħaltin ukoll. Yes. Il-peer groups basically huwa l-peer li inti titla' bih, dak huwa l-peer jekk titla' mix-shelter għal San Blas, mis-San Blas tmur għal Mosta dejjem tibqgħu flimkien. Kull ma jkun hemm peer group darba fil-ġimgħa li tintaqa' imma l-bqija dejjem kulħadd ma' residenti flimkien. Fil-departimenti kulħadd naqa' separat għax inti taħdem hemm gardening u cleaning ma' l-bqija groups u hekk always together. Għasasik mistoqsija li forse m'hemmx tweġiba li. Meta kont titkellem mal-bqija tan-nies li kienu kun hemm San Blas ma' daw il-residenti eżatt. Hemm xi ħaġa li tara li kienet inkomuni magħhom bejniethom dawn in-nies. Fil-niżil ħaġa komuni ovvjament kienet l-addiction. L-addiction, ovvjament. Ma kien hemm xi ħaġa fil-personalità tagħhom, fil-karattru tagħhom jew xi ħaġa li kienet tweġġaħħom jew xi ħaġa li kienet parti mill-ambizzjoni tagħhom, kien hemm xi ħaġa. Fimni, kulħadd għandu background differenti. Hemm min twieled fl-addiction, hemm min qabada l-addiction. Min għamel programm, it-tieni programm, it-tielet programm. Però hija tassi ambizzjoni u determinazzjoni li fl-aħħar it's there. Għasistan nispiega, it's there, u taraf fin-nies, u għana nejnu l-xurxin, mek xaħta tiqta qalbu, ma nenta t-protein, u għalli ma jitlaqx. Mux dem tirnexxi, kienem minn telaq ġewwa xar. Kienem minn telaq darbtejt le darbiet u nerġa' ġilura, kien qabli u spiċċa warajja. Fimt? Allura mbagħad tibda tinduna kif tara dawn in-nies, pereżempju. Inħoss għalihom, per fissessin ngħid ostja, Alla ħares nitlaq meta nkun f'mument ħażin, fimt? Għax hawn nerġa' nispiċċajn. Bla dubja nispiċċaw. Għadġilek sibt forsi lesti, mux lest, ma le, ma tkunx le, għat minn t-lest. Pero l-proċess jimbidel, pero għat minn t-lest. F'dan il-punt, wara li għamiltu dil-bicċ ta' xogħol li tlaqqaw il-familja biex jispjegawlhom se jiġri. Inti għadek determinat daqskemm kont? Daqskemm kont? ċajta, and even more. Kont iktar determinat dak il-punt. U tawk din il-key worker ġdida. Eżatt. Sewa. F'dan il-punt il-pitazz x'ġara minnu? Kien għanda, l-ewwel kien għandu, mbagħad kien għanda, dak tajtu lilhom biex iżommu. U dal-pitazz kien parti mit-terapija tiegħek jekk tafhem sew. Dak ftaħt naqa' fuqu u mbagħad fajtu mal-ġemp imma. Sewa. Fimt biex nitilqu ma stajtx ankun onest. Nistra weħlitlek waqt li qed tgħidli fuq dan pitazz. Mela, issa, ovvjament hemm il-biċċa xogħol tad-disciplina u dik nifhimha, l-ispeċa hija utli ħafna, però żgur hemm affarijiet oħra li wasluk biex tibda tfiq. Għandek it-terapija wkoll. Ġifieri jiena kelli key worker li kolli sa xi magħha kull ġimgħa. Il-key worker ikun psychologist, therapist, ikun xi ħaġa. Therapist, kun tiba therapist. Mbagħad għandi therapist, tajjeb, tiku psychologist. Okay. Hemm il-psikjatra wkoll li ġitar għandna darba kultant. Fimt? Allura you're getting a lot of help hemm il-groups li jgħinuk. Ġem la terapeutiku b'saħħtu. Amazing. Amazing. Tista' tgħidilna speċa semmejt ħafna affarijiet terapista l-gruppi. Li huma speċa forsi l-iktar affarijiet li inti sibt odot tajbin, pereżempju. Ara anti għal volja tara d-disciplina sa meta you go back. Fimt hemm ħafna affarijiet kienu jdejquk għallu s-siġġu tiżommu f'postu tistaqsi biex tqum. Fimt ma dal-affarijiet għalfejn hemm biex tidranti. Fimt terġa' tidra tintegra mas-sistema tal-ħajja. Fimt? Jekk tara karta mal-art trid tiġbora għandi sema l-pull-up, saqsi tlet min nies. Tajjeb. Spjegalek pereżempju, qabel il-morning meeting kollu x'jgħidulu l-pull-up. Il-pull-up huwa basically inti matul il-ġurnata jekk tgħid nimxi nara sigaret mal-art u nara karta mal-art. Niġbora, immur nsaqsi tliet residenti, jekk rawa, tajjeb,
U ma jidulek le, mela jien l-għadra tintellaħħa, mela x'inti tagħmel tnaqqi naqra skumdità. Issa ġejja l-għara x'inti l-għadra trid tikkonfronta quddiem kulħadd. Saqsi jekk hemm dak ir-residenti u residenti li setgħu jaraw il-karta jekk ma jqumlek ħadd qumlek id-dar kollha. Ma dawk it-tliet residenti li inti tmur tkellem qabel. Kif tażilhom? Random. Random, mhux tiddedu naħseb. No. Ma Lejza rajtu għaddej minn hemmhekk saqsi dilu. Nara lilek l-ewwel mela lilek nsaqsi l-ewwel. Sewwa, okej. Fimt? Mbagħad tikkonfronta d-dar, mela għalfej jekk qam pereżempju ta' persuna tgħid waqgħet passiv, fimt ma xettati każ, u tieħnaqa konfront. Għax il-konfronti bħal ġin nispjegalek imbagħad parti mill-programm huwa il-konfront. Il-konfront huwa importanti ħafna fil-programm. Tajjeb għax aħna nikkonfrontaw il-xulxin fuq kollox. Attitudni, behavior, ma jennaf ikkonfrontaw għax. Negliġenza pereżempju. Jew tagħmel l-iżbalji. Taqbad tidħol fil-kċina mingħajr ma saqsi, tidħol fil-kċina mingħajr ma jkun hemm iżjed niġix persuni, ma daħħalx is-siġġu f'postu. Fimt, mbagħad tibda tiċċaqlaq id-dajs, meta tibdew jiġu konfrontaw tiżżomm bidejk wara darek, titħares fajn jew ma tistax titkellem. Tajjeb, u tirġi wieħed, u jiġi t-tieni wieħed, u jiġi t-tielet wieħed. Għal-wejza tajlu ħafna di, għal-wejza tajlu ħafna. Tiżżomm il-paċenzja. Anka xmara u kara. Mela, okej, so. Allura ta'għalmek tinduna mbagħad kif tibda toqgħod u turna xxilek tistapporti, ma il-paċenzja tinżomma, tirna xxili. Fimt, vera tħoss ir-rabja minn ġo fik, però inti ma tistax tirritalli għax hekk tirritalli ħadd tiġi konsegwenza. Fimt, u mbagħad daw il-konfronti nikdbuhom fuq karta jekk kienu konfrontajt lilek mela Julian tu John il-konfront fuq xiex kien. Il-konfront meta jista' jsir? Il-konfront jista' jsir anytime, ma jistax isir fid-dining room, ma jistax isir qudiem staff office, ma jistax isir fid-dorms. Ok. Kwalunkwe aħna naf deħlin nordu per eżempju, ħallejt minna fil-bathroom iġawla. Eżatt, jista' jkun per eżempju. U jiena l-lest bil-pijama ħedħol fl-envelop u ġejt. Le, ma jekk l-lest bil-pijama jgħid fuq. Tkun għadek on the floor. Sewa. Tajjeb tkun għadek għatlitla nġi l-axħar u jgħet untijulek. Sewa. Fimt, u s-mur titlas fis-sodda ġejda bis-serjeta jew del-ħin ma. Ija. Nimmaġna li ikun hemm min taraħ vera antipatku spiex, Ikun hemm min taraħ vera antipatku, fimtu tibda teħel ma' ċertu nies, fortunatament fimni tgħix magħhom from 6:30 in the morning till 10, 11 in the evening, ħajkun hemm lo ħaġa ma tafx il kulħadd, qed tidrom, mhux se taqbel ma' kulħadd. Issa daw il-konfronti jaqrawhom l-istaff. Tajjeb, l-għada, sak, umma jaqraw l-istaff, umma taqla konsekwenza biex il-konfronti tajtek jien, per eżempju. ħalli musta jkun jafu li għalek, ma jow jista jkun jafa xejlek isman tamil tekkek u għek ma taqla konsekwenza. Konsekwenza mux konsekwenza, jisima LE, which is a learning experience. Which could be enough tamil ġaj wahdek, il-ġaj general inspection, ġifri wara l-breakfast nandaf intu għal. Fuq xiex kienu jikonfrontaw lilek? Fuq xiex kienu jikonfrontaw lilek? Fuq xiex jikonfrontaw lilek, mux fuq il-behavior, ġili fuq il-moodness tiegħek kont nkun ħażin, nkun għamilt. Allura xorta konfront. Which is good, dak huwa inti l-konfront tittieħ bil-concern. Dak huwa importanti, that's part of it. Fimt tittieħ bil-concern għax inti il-persuna tgħinu, pristessina tgħini li kemm nifsek. Fimt ikun hemm minn ħafna jbati mill-iskomdità. Tajjeb, u anka jien per eżempju jekk naf dal-persuna s-sirħanċiet naqbel daqsek miegħu hekk kostja biex jittieħ konfront bil-concern u għana diffiċli. Kultant, fimt? Nkun onest, it is. Imma eventually jekk taqbad il-ġismu jaqbad sistema. Tajjeb, jiena daħħal li qatt ma nista' ndaħħal inqas minn 3 konfronti kuljum. That is my minimum. Tajjeb, nkun kemm nkun ħażin u m'għandix aptit, kemm m'għandix aptit, 3 konfronti li ndaħħalhom. Dik kienet jiena, issa kulħadd għandu sistema tiegħu. Tajjeb, u bħalma ngħidlek tibda teħel. Issa, ir-rabja tibda tiela. Huma jafu li daw l-affarijiet ħajġru, li r-rabja titla, fimt, allura inti ħadmulk fuq il-paċenzja. Però hemm group li jismu l-Expression Group li jsir darba fil-ġimgħa, it is a safe place. U għammamul mit-terapisti. Tajjeb, fej inti jinnaf għabbiżi li wieħed, għabbiżi li sow, mela jien immur niktab slip, Julian tu, John, għabbiżi li men talla li rabja kbira, dik xismu, u titfaħħaġu l-kaxxa, li ħadd ma jista' jaraħ li fuma. Dal-Expression Group, nkun għandha rinġa ċirku, tajjeb jgħidu mela Julian, inti ħadd konfront il-John, mela ħanna din bil-qiegħda faċċata ta' xuxin, inti bidejk
fimt fuq x'ismu titħares lejja u jiena noħroġ. Nibdejt inżomm. Però still ma tistgħu tikkonfronta l-attitudni mhux il-persuna, m'hemmx da. Jirnexxilhom in-nies ma jgħidulek xejn lura? Jirnexxilhom in-nies ma jgħidulek xejn. 3/4 mid-drabija, Wow. 3/4 mid-drabija. Għax imbagħad tibda titgħallem. Tittieħu mbagħad tisma' bħalma tajt jiena l-expression group lajt jiena wkoll, ġifieri. U mbagħad kif tispiċċa tikkonfronta Fuq xiex kont l-persuna. irrabjahom inti? Fuq xiex kont irrabjahom? Jien naf kont inqabbiżilhom dak kultant kien hawn kont inqabbiżilu. Kont hekk kien naf x'ista' ngħid, kont taqbiżna malajr, forsi kultant ngħid ostja rejt qed neżeċera da. Imma tkolli ġa tikketta tipo miegħek. Allura tagħmel xi ħaġa inti qed nara akbar jien. U naqla ħesil pereżempju. Żgħira. U mbagħad tara tiġi Mela fil-għodu expression group intu. Il-komunità kollha tkun hemm. Tajjeb. Imma u ħaj konfrontak. U ħajkonfrontani, per U eżempju. l-komunità li jkunu madwarek tuk feedback. Il-komunità, mbagħad kif jispiċċa il-konfront, it-terapisti jaħdmu fuqek jekk fuq rabja. Mela minn fejn ġejja dar-rabja. Minn tkun żgħira għalfejn titlak dar-rabja. Forsi għax inti qed taraħ li inti qed tagħmel bħalu qed taraħ li nifsi fik, u mbagħad hemm residenti jistgħu jagħtu l-feedback wara. Kien hemm xi mumenti li għalik kienu naqra turning points Li rrid nibda ħajti ġifieri. li fimt xi ħaġa pereżempju li minn daw it-terapiji kollha u daw il-momenti kollha. Bidu tibda tara x'inhu s-sens tal-konfront, pereżempju, x'inhu s-sens li ġbor il-karta. Fimt, mbagħad tibda tinnaf ta' plus one, l-awareness ukoll, da tikber ħafna l-awareness. If you start seeing what is happening around you, jintoġobna ħafna l-awareness. You focus. Skumdita mbagħad minna. Jekk ħanġu nikkonfronta, nikkonfronta li żjed persuna diffiċli jien irid nikkonfronta. Fimt ħanibda skumdita. Fimt, allura tibda tagħmel sens, il-pula palfi, ntella biċċa jien, u nsaqsi 3 min nies. Ija, men, kont intella pula kuljum, fuck it, do it. Because it's there for a reason, biex titgħallem minna, terbi skumdita, tittamela qoddim id-dar, tikkonfronta, dejjem tista' jkun tirrepeti l-affarijiet fuq toilet, fuq ċuċati, but yes. You do it. Le, ma nafx dal-programm was vera mill sens, ħafna sibtu bis-sens, ħafna mens. U ma skills li zammejt. U ma skills li zammejt, unżommom, ta' għax tinduna kam importanti. L-awareness tiegħi, per eżempju, indonajti differenza jien. I'm aware, everything. Of? Anything. Naf anke bil-motur, per eżempju, jekk ninnota ċertu karozzi mpeddejjin, l-awareness kull imkien, uħob nitgħallem, uħob nuża ħafna l-awareness. Għalfej, ħalli nkabbara. Tal-ġen. Femt? Good. Hemm element reliġjuż għax ovvjament il-Caritas huwa estensjoni tal-Knisja, le? Eżatt. Hemm element reliġjuż, però everybody is welcome. Okay. Ġifieri ġil kemm Musulmani ġew il-programm ukoll, so it's a welcome to everybody. Maltiż kellu wieħed Irlandiż ukoll jgħix miegħi, fimt, it's their Daw open. kattoliċi le hemm mal-biċċa kbira tagħhom bħalna. Le, kattoliċi, ma they accept any type of religion. But obviously you can come to a Caritas, so if you go to Mass, you come into Mass with us, per example. It's up to you. Ma Ġifieri hemm dal-element li tmorru l-quddies li titolbu. every Sunday konna qoddisa, Okay. honest, jagħmlu sabiħa, l-qoddis sabiħa tagħna. Okay. You enjoy it. Tagħna. Għax tagħna, sens nkunu samblas u x-shelter hemmhekk l-unika ġurnata li naqdu flimkien. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Kemm tħoss li inti parti minn dil-familja Caritas? It is my family, ċajtek nħosni parti, l-imħabba li sibt mill-komunità, l-ħabba li sibt mill-residenti, l-imħabba li sibt specialment milky workers għan konest u l-head ta' San Blas. It's amazing. It's amazing. Fimtu nħossa, tant il-care, tant edem, dejt impossibli men u bunek serjetà they're caring for me u ek, ta' ossja. Kieku ikun hemm xi ħadd li ma jafx il-Caritas, qas ma semma biha il-Caritas. U trid tispjega ħielu. L-ewwel kemm ma tiġi mħabba. Diki, mbagħad nispjega x'inhu għall-programm, għalfejn qiegħed hemm. Tajjeb, to rehab yourself. Tajjeb, and there is all the tools that you need, they are there.
Fimt, anka għanna mill-sessions mal-familji, per eżempju, għamin rrit, minn barra, kollum it-tfal taħħom, jew hekk, jew l-raġel taħħom, they have therapy sessions with the family therapy. Fimt, and they're down to earth, naf id-diretturi, ġimana, ġili morru jogging fl-imkien. Anthony. Anthony. Fimt. Dak ma kienx atletiku, Imma iġa. Smaj. Darba nixin namel one run mi, fil-5 nosta fil-ħodu, samt 5K. Samt. Joħroġkom tiġru ġiviri. Kien jiġi Sunday, miskin, fil-5:36 in the morning, tajjeb, u kon jisaqsukom, minn irtimur jirġi fil-ħodu. Kien ċertu nis imur jirġu fil-ħodu. And he's very dedicated, he comes to see us a lot, tamil coordinator, Ian istess. It's mux they're high levels and everything, they're down to earth with us. There's truly care. Truly care for the stuff, dik il-ħagġa li sibt sabiħa minn dar program, mux l-oħrajn li ma mundux jaqsam ma data. Fortunati, ma fl-istess ħin. Huma fortunati fl-istess ħin. Intom fortunati fortunati ħafna. Intom fortunati ħafna li sibu dis li mux You find this support li constant support is over there. Fimt? Kun jiet ħazin, sammun kellem għal kiwerk, jek rajt minn kiwerk mux għedem mandi l-staff l-oħrajn. Ma I don't know, this sena so everything was like a puzzle. Rajta. Għax kollox beda jmur, konna grupp tajjeb ta' residenti, konna vera caring għal xurxin, għal volja kultant tġiret, mux tġiret argumenta, but we're really caring. Fimt l-staff li għamma li tal-ġen immense, man. I cannot keep on thanking them and thanking them for what they gave me. Fimt, and the time the patience, the time, fimt li jisimaw meta għon ħazin, li tawn il-kuraċ biex nibqa, meta rrit nitlaq. Fimt? Issa nara. Laqdin fija, bro. Meta namel daw il-podcast dejjem namel għad il-bicċa ta' xogħol. Jekk forsi hemm xaħat li qed jaħseb li jagħmel kuntatt mal-Caritas, il-parir tijak? Don't think it twice, just call, literally. Tajjeb, hemm post jismu l-outreach. Ta' fej għandhom iċemplu? Għandek xi numru fej għandhom iċemplu? Ma nafux blamment, ma nistaw Tiċu tella waħda u saddil il-mobile. Għandek l-outreach. Let's say it was the one before the shelter. Okay. L-outreach huwa when that's cry of help that you need. Okay. Tajjeb, when you're desperate and you call the rooms ma jien ġbajt fit-triq, ma nafx se naqbad nagħmel, ma nafx kif naqbad naqbdu l-kaptu, u jkollok ukoll keyworker. Hemmhekk, u tibda tagħna sessions miegħu hija. Tibda tintaqna miegħu, lemmu law, he asks you, jibda jara naqgħu l-feel tiegħek biex jara kif inhu and everything, and then he will guide you through the steps if you want to do the program. Ġifieri, il-parir tijak u għabbatu ċempel, kont taħseb bro li tkun mentalment fej qiegħed bħalissa daqsena ilu? Daqsena ilu? No, għani, dak ma konċ. Għal-level you kontejt leaving is not an option. It's still, ma konċ ċert, t-tejt għana għamilajn, għalina xirina salsaw, s-sadda I look back. Lost, man, għandu 11 months, 12 months, and I'm here. Proud? Ċajta. Qabel ma konċ nista' nifhimha, proud. Nejdu li proud, kon nus ma nistafna proud, għalfej proud. Pero now, yes, now I accept it, that I am proud. The most important thing is that you accept that you have a problem. If you don't accept that you have a problem, then it's not going to work. You have to accept that you have a problem and you need help, and there is a lot of help that you can get. Okay, xtaqt noqgħod naqra oħra ma' dil-idea ta' proud. Proud of it, mhux fis-sens ta' pride bil-konnotazzjonijiet negattivi taħħa. Proud għax irnexxilek tagħmel xi ħaġa. Fl-aħħar irnexxil nagħmel xi ħaġa, fimt? Eżatt. Skont sena ma ħont bħal xekk jien. Fit-triq maħmuġ. U s-serjetà when I look back l-affarijiet li għamilt. Never I would have done them if I was in my right state of mind, for sure. L-esperjenza għallitlek is-self-esteem? Tejnek, ħafna u. Fadalla xitla l-iftitiħor ma tejnek. Immensu. You learn how to live again. Literally you learn how to live again. Mela ovvjament tislija kbira ħbib tagħna tal-Caritas. Il-numru tagħhom għal min għandu bżonn jitkellem huwa 2219-9000. Ħanerġa' ngħidu 2219-9000. ċempelu, għax ħafna drabi.
tħossok qiegħed ġewwiet u ma tistax toħroġ hemm ħafna dlam u l-muntanja tera kbira wisq u tidher wisq tal-biża biex tuħu kwalunkwe pass u kull pass li tieħu m'intix ċert jekk hux fid-direzzjoni tajba, imma hemm nies fuq naħa l-oħra dak it-telefon li din il-mixja għenu il-bosta nies fosthom il-ħabib tiegħi wkoll biex jaqbduha din il-modija għal ħajja ta' ħafna inqas sofferenza, anzi ta' ħafna iktar żbuħija u tama. 2219 minn qalbi nsalli għal kull min jaħdem fil-Caritas intom il-ftit eroj li għanna f'dan il-pajis. Nirringrazzjakom. Ma ħammorru lura għal-programm. Għax inti bat sir ġardinar. Ejja, dalu ħagġa ta' fawn naħseb gardening, għamil 2 weeks cleaning u bat mort gardening. Li kien joġbok imma. Għalfim, nisa kem drajt l-ewel, għod nejdi filu s-għamil gardening, għet għamil ċaħġa fuq mrin, imma mbad bida jġobni. Ma I don't know, I like it, tatni motivation. Konnu hu baz, nuħsib il-pjanti, nuħsib il-sidġar, fim tizzom kullim kien pulit, specialment fi żmien li konti jatem, kien hemm il-fun run, kien hemm il-graduation, allura żjed u żjed it-tamil żjed sforz to keep it, għax ħajġu n-nis minn barra, tatni li ħaġa li nibdejt inħares fl-axħar qabel graduation. U nejt ostja bis-saħħa tagħna tiegħi u ma kien min kien miegħi. Ara kemm ġibni hekk żammejni ħtaqla ħaxix ħażin. Iwa salli kultant. Fim tasħana taqsa mennu. Ġiri konna l-qum u ġiri għamilna ħabta, konna l-qum fi sita fl-ħod biex tevita naqadik l-sħana. Fimt? Ma I enjoyed it. Li fil-fat meta kelli l-birdi, il-familja tiegħi xraw li pjanta. Tajjeb onestament xraw li pjanta li għanzi għallon insomma. Ġiri sa saret parti mill-karattru tiegħek. Il-ġurnata, kemm kienet tkun twila li kont għatta fil-tamel dan ix-xogħol, kemm kont iddum tagħmlu? Ara, normalment il-departimenti meta jkun hemm mhux kuljum ħankun onest, kull hemm xi ħaġa, mhux kuljum l-istess għax hemm il-groups, speċjalment fis-sajf l-istructure hija differenti għax imur inqa' baħar. Imma normalment ikunu wara l-morning meeting li su għal xi 10 naqsin kwart l-10, fil-11 kafe u terġa' fil-11 u kwart, 11 u nofs terġa' tagħmel sassija naqsin kwart jisu. Tajjeb, fi-structure normali ġieli jkun hemm jekk konna grupp fil-għodu, fil-winter structure ġili kunem naqam darba taġvi, naqa department in the afternoon. Fuq xiex kont toħt taħseb? Waqt li kont namel departamentin? Waqt li għaddejjem taza u... Xej, tammem dejt nħor l-sbuħija. F'serjetà, dejt nar l-sbuħija. Għat fej, għat nara natura jennu bieġirbija. Fimt, u kien hemm wieħed kienu ħobb ħafna l-gardening u hekk. U kien jimotivani ġili ħarġni hija, jgħid li hija mmur nixtru siġar flimkien. Fimt, jgħid li x'taħseb nixtru di, it-tul nixtru di, għastja li kħed daħal li kħed jagħmlek parti minna l-affarijiet u għastja l-għubuż. Fimt, they're getting your opinion. Fimt, the staff are asking your opinion, they're taking you out to buy the things as well. Hekk. Nara l-value, xinu. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gażinerina inqas xadini u iktar nenni. Għalek, kull narda ġimma falaxija fejn id-dibattu minn kollox. Rejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsieb, wassan naqreb li l-verità. Il-każin kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Tokis. Meta tħalt f'April kien sena li kien miet il-papa. Ija, fil-4 of April dak kien isu ftit qabel ma kont tira San Blas a few days. Tajjeb u għamilna qoddis. Sewa. Għamlu qoddis għal-papa. Meta miet il-papa, inti kont għadek addict. Iva, ma ħaġa mistanit mux xpraw ta' mlaqqas meta kien miet fil-funeral tiegħu. Tajjeb ma konċ naf kif ħan reġixxi, meta morna d-dar, fis-sens ġew n-nisanna, mbagħad tiegħu fetaħilna whisky biex kif fetaħ il-whisky mort fuq hija tlu smatlu jindaħel fil-kamra tlu ħalluni bi kwieti. Tajjeb minlaqqas dik il-ġurnata żammejta, la xrobt, la żajt, iwa. Biex jgħidlu xort għamil tal-għada, jew pitada, whatever, ma tlisa dik il-ġurnata men, għalna man, it deserves at least dik u daqs kam għamili għal-papa u daqs kam għamiltu l-papa. Jien, the-sense of course it deserves it. Kellek xi remors fuqha? Kellek xi remors fuq? Xi remors, istja, mhux ovvja.
ħadd ma jtira l-libnu hekk kif inhu, mbagħad tagħmel l-affarijiet l-iżjed persuna li tħobb. Fimt? Timmanipolhom, tisraqhom. You know, come on, Nostja. Now when I see it and think about it, what the fuck, man? Is-serta għonna ma daw l-affarijiet jien. Ma jes, għonna għamilhom. Ma jekk dik il-tal-4 of April ħalloni noħroġ immur l-qudies, ġiet il-head ta' San Blas, għalt li sanħedok jiena, għalt li mmurru fl-imkien. Fimt, pero mbagħad the coming back, vera xtaqt niġi lura, I'm honest, I wanted to come back eventually, imma tara l-familja tiegħek and everything. Mbagħad terġa' tagħmel dik is-separation, u terġa' tidħol fil-programm naf ngħadni fil-bidu tal-programm u l-familja tiegħi ma taraħħomx during the whole program, it-telefonata li kollok, there's no visit. Qabel ma naqbdu dik il-parti, nixtieq nara kif għalqet l-istorja ma' missierek. Qabel ma mejt kontu rrikonċiljajtu, kontu. I was in a good relationship with my dad. Dak iż-żmien jiena kont ngħix għawdex, ankun onest, għallu kont tajt. Naqa, użu kien hemm għawdex. Imma ma kien hemmx magħhom fimt dik il-ħaġa li kont nix meta l-ar żmien kien naqa' qabel. Jien deċidejt li mur għawdex minn għalija ma ħannaxxieli ma nafx dealers u ma sirx naf dealers għawdex fil-fatt. Ma x'għamilt qrib tal-medication, fimt? Fimt bdejt nilab hekk, imma Jessu. U dak il-remors li semmejt li issa, waqt li kont qiegħed San Blas, kont qed tipproċessaħ? Tal-papa? Kull jum kelmu papa. Jiena qabel ma dħalt, tsiti li tiġi uħtu, sabet li ritratt. Żgħira mintu li ġofrin. Tiegħu. Tajjeb fred daqshekk. U dak fejn il-komodina ħi. U kull jum nkellem naqalilu, nitlob u fl-istessin nkellem naqalilu. Talk to him about my day. Konnu pjaċir mur fil-kappella, ġieli fimt fil-għaxija, qabel ma nitla ngħid it-talb tiegħi, nitlob għal ċertu nies, imbagħad noqgħod nitkellem my day. How it was, my feelings, my emotions. Isni vera bejt nitkellem ma' persuna, fimt? U meta kont iżgħar kellek hekk dir-relazzjoni mal-papa? Meta kont iżjien dejjem kun naqat naqalura, speċjalment fl-aħħar fis-sens, mhux fl-aħħar. Meta kont tifel l-iskola. Tifel relazzjoni tajba mal-familja tiegħi. U missierek kont ixu l-għadda tajlu ġara l-iskola u ma ġarax. Ifimni, meta kont niġi kienu kon xogħol, il-mammi li żjed kont ngħidilha ħangu onest. Imma wieħed proper bringing family time for everything. It was l-upbringing tiegħi tim ma nistax ingerger bl-inqas xejn. I was given what I needed, not what I wanted. I was not spoiled. I was going to a good school. Fimt, I was never pushed to do something that I don't want to do. Fimt, I was left open. Allura, fimt, I cannot complain. At all. U issa dik ir-relazzjoni ħfirt li l-ek nifsek u issa bdej din ir-relazzjoni miegħu vera sabiħa, jekk nista' ngħidlek, ta' dil-persona li speċa zommu ħdejk jisu kwasi l-anġlu kustodju tijak, l-anġlu li. Komoventi, bro, ħafna dik l-istoria. Missuni f'qalbi jien daw l-affarijiet. Umbat mort l-ura, umbat inti u diħel, insomma, kena laqsena l-papa. Jena u diħel, eżatt. U kena dil-qoddisa. Sewa, u l-qoddisa kif kienet? Sabija kienet utilajn, fil-sens naqdu l-familja, ġew il-familjari, fimt, kun hemm nies minn barra wkoll ġifieri, ma hemm il-familjari mbagħad wara l-quddies huma marru għand siti. Okay. U min kien hemm miegħi il-head għalt li għalt trid tmur naqa'. Qed aħjar li dawn. Qed aħjar mmorru lura. Għax kienet tkun iżjed diffiċli separation mbagħad. Mhux hekk. Li ħalloni mur ma konċet nistenna ħalloni, ħankun onest. Fimt, it was a very big surprise. Vera ħadd pjaċir. Nasib kienet l-għażla tajba. Mela, it was good, yes. Fil-frattemp, ir-relazzjoni mal-familja kif żviluppat? Dejjem tikber, ovvjament nitkellem maħija kolħat ma close, imma maħija zjet wet close jien. Fimt, għalek kon nista' nitkellem naqa' miegħu. Il-mami konnu pjaċir nkellimha, konna ħabila naqa' l-emotions tiegħi nkun onest kultant, mhux se nkun qiegħed ħażin nkellem ngħidilha ma qiegħed ħażin illum, I don't want to show it. Fimt, isu maħija mbagħad sajt, mal-ikbar ħabba tiegħi sajt niftaħ naqa' żjed.
Fimt, because I didn't want to worry her. Fimt? And there was nothing to worry about because that's part of the process, actually. Ovvjament, ma nista' nkun dejjem tajjeb, ġo programmi, after all, anke ħajja normali, ma tkun dejjem tajjeb. So it's normal. X'kien il-low point? Il-low point tal-programm? Il-low point tal-programm, naf meta wasalt nibda ngħid ħajna xxieli impossibbli jien kif nispiċċa l-programm. Ħajna xxieli nispiċċa l-programm se tkun differenti d-darba mill-programm li għamilt l-oħra. Nibdew jiġu d-dubi. Fimt? How is it gonna work? Why is it gonna work? Fimt? Nibda titfixkel, nibda nfixkel, jien nfixkel nagħmel xi ħażin malajr. Fimt? Gerfixt. Ma meta bdejt tisma' dak il-vuċi tkellmek hekk u tistaqsi daw il-mistoqsijiet minnek. Kif immanagġjajt għas-sitwazzjoni? Meta tkun unmanageable għalija nnifsi, kont imur fuq il-key worker. U nid għand bżon session, per eżempju, u nid għand bżon li kien ħażin, għax ġiet ħażin, u ma jkollok xabit toħroġ mis-sodda. Sewa. Tajjeb li ġrat li darba ma għomxin. War graduation, iftakar, tant ħadd pjaċir nagħmel għal-preparation tal-graduation, li l-moment kif għaddiet il-graduation, sibni l-għada, tu sibni baħ. Because it's ġat ħadiri. U niftakar kien hemm iċ-ċifi ġi għatlu jmussanqum. Għatlu mussanqum mis-sodda l-lum, għatlu ħanibqaw fid-floor. Insomma, marejt l-istaff u xi sija wara ġilura. Għalli l-coworker tiegħek għallek jekk ma tiflaħx tqumx. Għallek però jekk tista' tagħmel naqas sforz u tipprova tqum, prova qum. Għatlu ma nafsan għamel. Għalli fidejk. U għed fil-sodda, insomma, neqleb u neqleb lejx nagħmel, għed ħanqum. U qomt. Għed għaxxar li ħed għal-um ma m'għandix aptit. Mbatt, mbuj għaxxaraha u għaxxarta. Musa nagħmel rum ran tal-lum, kont sinise, u għamilha naqbad li xkupa għamilha. Kont ħażin ħaġeb, però xorta, jien importanti li kienet il-konsistenza. Ġifieri meta titlaq lek determination, il-motivation, il-konsistenza keeps you going. And it gets you through. It will pass. Everything pass. Good moments pass, bad moments pass. The consistency is the key because it keeps you going. Fimt? And that day I realized li għandi saħħażet mill-li naħseb. Għandi saħħażet naħseb. Visserta, and I knew it. That I got through that day, because that is the most day that I remember. Li ma flaħċ inqum. Inkisser konna flaħċ inqum. Fimt? U li kien milky worker, she did not tell me, li titqum bil-fors? What I know. Ma tanta fatilità jipostja, għadlek tiflaħ tqum, try. U tant nemmen fija l-kwerka, nkun nemmen fija, blind faith maħħajn. I said, why not, you know? Try. Di ovvjament interessanti li inti mbagħad sirt persuna differenti, u sirt persuna illi irrespettiv għal kif qed tħossok taf illi hemm mod li għandek taġixxi fid-dinja biex inti tkun ta' impatt pożittiv fuq hekk innifsek. U din ir-rutina li dawk li inti ħaddant u li inti anke fil-momenti diffiċli żammejt daħlet xi ħaġa f'minint u dik bidlet Bidel kompletament u inti il-programm tittamlu tiegħek l ħaġa. Tajjeb, issa jew tidħol il-programm u toqgħod hemm biex iżakan siġġu. Jekk tidħol fil-programm u tkun determinat li trid tagħmel xi ħaġa, it fucking works. It does. But you cannot give up. Fil-momenti ħsiena ħajġu. Tajjeb, u ħajġu kultant iżjed minn tajbin. Però jgħaddu. Ma dik kienet il-low point, il-high point? Il-high point tal-programm li jataw minn wara sena u fek għatkun nemmel ħankun jataw. Fimt, għaddiet. Fimt, għatadni fil-proċess, ovvjament. Poġġu bil-qedek u taħseb fuq l-istorja tijak? Tajt, jina kont. Bro, inti rajtu reċentament il-podcast tijak? Ma nistax. Rajtu d-darba ma ħareċ, għatma rajtu. Importanti naħseb li minnet jara dal-podcast biex jifhem eżatt biex taxet ngħidu d-differenza. Taraw minna f'kwarta mill-ewwel episodju, taraw il-podcast tal-lum.
Partikolarment għal minn forsi qiegħed fi stanza f'ħajtu fej jħoss il-ħajja tisfidaħ ħafna. Marx nabbik b'ħafna eroizmu, imma naf il-tqajt ma' ħafna nies, jiena wkoll kont naqrek, Julian qed jgħid l-istorja tiegħu, kultant id-dlam jgħidu better to light a candle than to curse at the dark. U din hija storja tek u nittama minn hemm li bħala sejjed fid-dlam dak li jieħu minn dak li qed ngħidu. Il-high point huwa l-estate. High point, inti qatt minn l-estate il-parti residenzjali. Tajjeb, issa bdejt ħajti. Hemm xi ħaġa oħra li tittajli fuq il-parti residenzjali qabel ma morru għall-parti ta' Charlie Micheli? Ma parti residenzjali, naħseb u covered quite a lot of things now. Mela tlesta minn hemmhekk. Sa frattant niftakar ukoll inti kont semmejt li fl-ewwel episodju kien hemm del-persuna insomma li huwa negozjant kbir illi da ukoll ħa interess fik. Mela. Dak l-interess. Immensissjament, dik li ħadd pjaċiri, jena. Tajjeb, għalla volja ma kellix ċansa telefonata, jien nista' nikteb litri. Għal-jom kont niktiblu litri u jibat li l-emails. Għet ngħidlek is-support li kellim il-familja mill-akbar ħavati għaj minn għandu għax amazing ngħidha bis-serjetà tiżibilħen għalija jien. Fimt u għadu sal-lum il-ġurnata nitkellmu kuljum. Fimt u s-sana ħat ħammurin ta' għanamija u nitu kafe, bridu meta nkun jgħet ħazin, sta' ngħidlu jgħet ħazin, and he gives me the vibe, and he pushes me up again, and he does, man, literally he does. It's amazing. Impressjonanti. Mela, unbat l-estate minn hemmhekk, ġifieri waqt li kont qiegħed hemmhekk inti kont tibatlu l-da, kont tibatlu litri, kont tiċċempel id-dar, kont tiċċempel il-ħabiba, kont tiċċempel il-ħuk. Għandek support structure. Għandi support structure kbira, kemm minn naħta għal-familja. Tixtieq tgħidulhom xi ħaġa? Thank you mill-qalb. Tal-li bqajtu żommu u tgħinuni, ma qtajtux qalbkom fija, għalli volja kemm ċertu punt li kellkom fejn taqtaw qalbkom fija. U grazzi tal-li nerġajt tajtuna ċans, fimt? Għax ma nafx kemm il-ċans tawni, there's a limit then to everything, fimt? Issa I want to do l-affarijiet li tawuma għalija biex jitun is-support li batow is-sagrifiċċju li għamlu, issa it's time to show them that it was worth it. Fimt? Ġivi l-programma tiegħi qed nagħmilha l-ħajti. Però it's nice to show them, listen, at least li għamiltu miegħi qed jaħdem, fimt? Mela, u bat mortant l-estate, insomma, din is-semijenti jistejħil. Is-semi residential jgħidula. Semi residential. Tispiċċa minn San Blas, tajjeb, l-aħħar xahar ta' San Blas tibda b'xejdula bir-requesti. Ġifieri, l-ewwel request huwa 4 sigħat li huwa l-ħadd u toħroġ ma' tal-pier. Okay. Tajjeb, it-tieni request huwa ta' 6 sigħat u tista' mmur tintaqa' mal-familja. It-tielet request 8 sigħat, ir-raba' request mis-sibt tal-ħadd. Torqod barra. Toħroġ fit-3 tas-sibt u tidħol fil-5 tal-ħadd. Mbagħad il-ġimgħa ta' wara nimmuvjaw is-semi. Tajjeb, is-semi hija dar, tajjeb li Trilitsa House, miftuħa għal kulħadd, ovvjament mhux qed juża. Fimt, għamilt 3 xhur hemm, għandi l-ewwel xahar u nofs naħdem fuq il-portfolio. Jgħidulu l-portfolio basically is xrajt ħadd mill-programm, x'għaddejt minn ġo ħajtek, x'qed tara d-differenza, jitlu ħafna aspetti. Tajjeb, għal dejjem ikollok key worker, darba jinxtaqt il-key worker, tajjeb jinxtaqtu, saqsejt għalih, darba ġinġi San Blas, u niftakar kont għadni fil-bidu tal-programm. U għetlu smatlu, jekk nasal, għetlu nixtieq li kolli li bħala key worker, għax kont ġena fuq il-programm qabel. And thankfully, I was given him, and I'm very thankful for him. The stuff kolla nice, don't get me wrong, but I click, jiġbidli jastja, jippuxjani. He pushes me to my limit. Kif? In a way. Enough, nidlu, jgħidli, per esempio, għamil dil-ħagġa biex tejnek. And I procrastinated. U jibqa, sa' maħħarnit, mux għajar namela għalfej, mux għet namela, mux għal recovery tijajt namela jinn. Fimt? Biex għala naqamil dik il-comfort zone tijak.
Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kollu li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq ess.com.mt. Qabel ma qtajna kont qed tispjegali illi dan il-persuna, dan il-key worker li għandek f'din it-tielet fażi jimbuttak biex ma tipprokrastinax. Eżatt. Però tista' tgħidli biex ta' b'mod aktar dettaljat hekk xi ħaġa li imbuttak fuqha jew għadu jimbuttak fuqha. Naqbduha pereżempju jien għandilqa social anxiety biex nintaqa' man-nies pereżempju, fimt? Allura pushes me a little bit free weekend hija ħimmur nintaqa'. Naqa' prova. Pux janali l nifsek. Allura mbagħad inti boost jew kien jgħidli oqgħod se oħra barra. Għalli tibda tidra minn flaxija. Għax noqgħod naqa' ġewwa. Fimt ħalli start getting used to. Ara bis-saħħa tiegħu nibda nagħmel ċertu affarijiet. Fimt? He knows me issa, he knows me well man. Ili jafni minn qabel, jafni kif kont issa, kif kont qabel. Allura jgħalek krit lilu għax miegħu l-oħrajn ukoll, don't get me wrong, ma miegħu I click dirett m'hemmx kantunieri. Fimt? Għandi bżonn. Fimt? Meta għandu bżonn xejkjani, meta għandu bżonn jannaqni. Fimt, allura, ekku. Kemm ilu da il-xismu tiegħek hawn il-key worker tiegħek? Sajlu minn 16th of September minn għalija jena ili mill-Mosta. Ġamil 3 months and 2 weeks. U kemm taraħta spiss il-da? Jien saqsejtu biex nibqgħu nintaqgħu darba fil-ġimgħa. Mill-lanqas, is-sada pereżempju għandi session miegħu. Okay. All right. U kemm tmur ta' spiss hawn il-Mosta? Jien naf kemm irrid tlaqt mill-ġimgħa. Mela, il-ġimgħa tlaqt, is-sibt mort, il-ħadd mort, l-erba' mort, illum mort. U tmur hemmhekk. Prova nżomma kemm jista' jkun iż-żomm. Jekk taqta' l-kuntatt. You're starting to go back down for a relapse, I'm going to be honest. At least that's how I see it. You start removing the contact. If you don't stop sharing with your craving, you stop sharing when you're bad. Iżżomm kollox għalik. Eventually, you want to relapse. Jrid qed immaġinak li ħatgħaddi ħajja fejn inti u l-Caritas bażikament intom f'relazzjoni għal-omra. That's how I see it. I have no other option. I don't want any other option. I have tried other things. It never fucking worked. So, and this one works. I've seen it in other people that it works. But you have to work for it. Don't expect that u she's and it will pass. You have to work for it. Mela, għanna xi mistoqsijiet mill-kamra. U għanna wkoll xi mistoqsijiet għax illum għadna l-nies li inti ġejgħu, insomma xi mistoqsijiet għalik. Li mhumiex tiegħi. Però qabel nixtieqek tgħaddi l-aħħar messaġġ naf kien tgħid Madonna ġalek tagħmel avviżi, però l-iktar ħaġa li vera nixtieq toħroġ minnha ovvjament the human story hija sabiħa ħafna hija xi ħaġa sabiħa illi n-nies li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli jispjegawlek kif ħarġu minnha u it's not naraw film fik. Però naħseb li hemm valur forsi iktar importanti għal nies li qegħdin bejtu f'xi parti mill-istorja tiegħek fejn kont inti u jistgħu jisiltu xi ħaġa. Xi ħadd illi dieħel il-programm bl-mentalità għandu bżonn jidħol. Mela, b'mentalità bżonn jidħol. Determination trid iżommok alla fuq ħadd tkun lura, but the most important thing kun nibqa' nsemmi għal konsistenza. No matter how you feel, remain constant. Tolli kollox jiġifieri għandek aptit, però once teliba, and no matter what, the bad moments will pass. Yeah. Give it chance. Qed ngħidlek right nies kienu 3 minn nies biss meta waqt li kont il-programmina. Telqu xahar oħra nerġa' narhom hemm. Reġgħu telqu xahar wara nerġa' narhom hemm. Fimt? Min kien il-programm miegħi huma komplexx. Fimt? U spiċċa Mount Carmel, u spiċċa l-ħabs, u dak hemm. That's where you go back, memx. Jiena nħossa li jom, pero meta nradaw l-affarijiet, iżjed it-tin is-saħħa u determinazzjoni biex nibqa' klin ta'. Għax ngħid imma nistax nerda ndur. So, if you keep it, it is not impossible, it works. But give it time, give it a chance. Inti ma sirx addict għalla f'ġurnata, ma tippretendix li ħassir persuna normali f'ġurnata. No, it doesn't work like that. You have to give it time. Trust the process. Exactly, that's the word. Kien hemm ukoll dik il-filosofija. Spjegana x'inhi l-filosofija żed. So l-filosofija hija l-guidance tal-programm.
What will you do? Għalfej dinem, aħna nisabaw għalfej, għax ma nistawx naħarbu ktar minn nfusna, bekka dinem. Biċuħra tejt aħna minna ta' xurxin. Aħna minn fejn nistan nitalmu, mux minn xurxin. ħanara xiltiet minna. Dini għaxi, dini plakka li għedha samblas li għedha li għedha mus samblas bid, this is around the world li huwa tipo tal-programmi li namlu tal-Caritas. Ok. Ġifiri, fl-istess ħin li aħna nkunu namlu, snejdu filosofija li nejduha fil-ħodu qabel il-morning meeting, aħna naqdu pala grupp, u l-ħat ma xurxin u nejduha. Ok. Tajjeb. Other people around the world are doing the same thing at the same time. Mela, il-filosofija tmur ġaġek, aħna ninsabu minnaw għax ma nistawx naħarbu aktar minna nfusna. Għalek u bat meta mort nisma Return to Innocence kienem dik il-linja li baqat miħaj Look into your heart, my friend. Sakemm wieħed ma jikkritikax lilu nnifsu bajnejn u bil-qlub tal-oħrajn, ikun qed jaħrab sakemm ma jħallix lill-oħrajn jaqsmu miegħu dak li hu moħbi fih. Għax inti minn ħaddieħor ħatara, fimt? Titħalli l-ħaddieħor jikkritikak jara l-affarijiet. And they will open your eyes, they will show you. Ovvijament jgħad diffiċli ħafna. Of course, specialment meta tamina ma' nis li ma tafhomx fil-bidu, mhux ovvja. Għax li għu tijak l-ewel tweġiba jgħad. Mux ekku, tejda minnu, għallax. Biex tibu jgħidlek. Nasab kull fibra f'ġismek tkun speċa tispjega ruħek tal-inqas. Eżatt, imma that's why the program, fimt? Mux għalek jgħed biex jittella l-emozjoniet biex tħossom, fimt tal-fiet tħossni dik il-rabja, ma għandek zon. L-emozjoniet fejt titħossom, mux fil-program titħossom, ħat titgħallem tikkontrollhom. Tajjeb, għax barra ma konniex nafu nikkontrollawhom l-emozjoniet. Fimt? Min jibza li jisir maruf la jaraf li l-nifsu u lanqas l-oħrajn. Jibqa waħdu fejn għajr hawn fejn aħna. Koll ninsabu b'baħar wieħed. Għax qegħdin kollha flimkien b'baħar wieħed qegħdin. Fimt, it's a community, we're all together. Din ir-rabta mal-komunità wkoll nimmaġna li. Komunità is one of the the community is very very important of the program. Da mhux tgħid ħadd tagħmel programm tagħmel waħdek. Yeah. The community it's a lot up wara l-staff. It's the most thing that helps. Imma il-komunità mbagħad inti tibqa' f'kuntatt magħha. Għandi bżonn nibqa' f'kuntatt magħha, se ngħidlek li bqajt kuntatt ma' kulħadd. Però jiena residenti kienu importanti immens fil-programm tiegħi jien. Imma issa meta tmur pereżempju daċċa li miċċieli hemmhekk il-Mosta. Il-komunità tiltaqgħu hemmhekk, ikun hemm min minnhom ikun hemm fil-gruppi tiegħek. Mela. Fimt, għandi jusijiet, il-residenti, sirt bniedem ngħix miegħu 9 xhur 10 xhur. Flimkien nafu l-xurxin inside out. Nafu l-xurxin fl-ar u fl-aħjar. Tajjeb, automatikament issir jisek brothers, man, nifirjum. U sir taf il-xurxin b'mod ta' veru, autentiku, għax inti konfronta fronta tolla l-emozzjoni. Kellu għet il-program konna argumentaw ma nafx kem, sabel ma tlaqt. Ġi fuqi, għabel ma tlaqt, għalli s-sir nejdir xaħtlu għedlin, għalli tiftakar għonna argumentaw, għalli għadin nitqu s-sallum. Fimt? Dak ikun amazing, man. Mela, il-Wejza kellu mistoqsija, il-mistoqsija ta' Wejza kienet jekk ma tikkollaborax għal daw l-obbligi li jinti għandek lejn id-dar. Il-konsegwenza xini? Il-konsegwenzi jistikun several, ma jtulhomx konsegwenzi. Jibdow b'learning experiences. Tajjeb, if you're not following enough, whatever, if you're not following what you're supposed to do. Tibda teħel forsi xieġi nejdu, ġifiri general inspection, toqt naddaf waħdek. Ok. Fimt, naddaf waħdek xie wara xie lunch u xie dinner, per eżempju. Għandek xie nofsa tejem toqt borom u l-art u kollox, it's quite big. Tista tqum fil-5 nofsa fil-ħodu, tnaddaf fil-vannijiet. Fimt? Barra mbagħad, if they're seeing li inti m'għandekx interess literally li tkompli l-programm, fimt li you're there biex issaħħa l-sidġu, mbagħad tittuħu posta ħaddieħor kollu. It's only fair, and there is a chance you can either be sent back to the shelter for a couple of weeks, there's a chance that you can be suspended.
Fimt? There are rules that stop as well. U nistax tamel ċertu affarijiet li trid, battajat ma' staff, per eżempju, toffendi u dam, it does not work like that. Musta taqbad niddeċidi ma ninżilx jien jew mingħajr ma nafżal xi ħadd. Fimt? U fil-każ li pereżempju tibda tajjeb ma' staff, titkeċċa dak il-ħin. Ma it depends on the situation, fimt? Ma it doesn't work like that. These people are there to help us astjandu fimt? This is zomna boundaries, there has to be boundaries. They become your friends because they do become your friends automatically. But there are boundaries that you have to keep and boundaries that they have to keep with us, which is normal, it's just obviously. And because when they need to pull the string, u jżommu nas maqqan about time li tiġun għaf postkom, jek id-dar tibda tlaqna, they have to do it as well. Kellek minn daw learning experiences inti? Kelli, ta' mux kelli xafna ma kelli, yes. Konsekwenza ta' xiex? Minnu shelter naħseb I3 naħseb ħarġit li xidawa kienet ħana metti, waħda minnu jgħet kienet. Dik il-mustawa jilt. Fimt maħarġet bizbal. U learning experience tawk? Xej, mflok noħroġ mill-weekend, kelli noħroġ mill-ġimma sebtuħat, kelli noħroġ mill-sibt. Fimt għataw l-ġimma barra, per eżempju. Ma titgħallem minnhom dawn l-affarijiet, fimt? Maria Cassandra tistaqsi. Pero għandi mistoqsija, mela, għandek proset ammirevoli u rispett kbir, pero għandi mistoqsija ġenwina, għaliex dejjem nammiraw nies li bdew waqfu u mhux lil dawk li qatt ma missu xejn. Għara, jinnara li il-podcast qed nagħmluh għalfejn qed nagħmluh. Il-podcast qed nagħmluh biex min qiegħed fit-triq jaqbad jieħu jipprova triq tajba. Min għadu laqqas beda fid-droga u għadu għat jiskopri, jara l-konsegwenzi xinu ma qabel ma tibdijom. Mbagħad jista' jkompli fit-triq tajba x'jekk inti tilħaq tagħmel ma torqod persuna waħda li jiddeċiedi għax tal-post jiddeċiedi mhux se telibni l-kurżità ta' għax naħseb hemm konsegwenzi, that keeps on going. Yeah. That's the reason why we do the podcast. There has to be something behind it. Yeah. Ma, Andreas Gat jistaqsi, mistoqsija. Wara li smajt il-podcast u rejt determinazzjoni li kellek biex tirbaħ l-vizzju, sama l-ewwel episodju vol diri. Ċiżommok immotivat biex ma terġax tmiss il-krek u hemm xi ħaġa li tagħmel meta jiġik il-ħsieb li terġa' tibda? Mela, tnuħu pjaċir li qal il-ġik il-ħsieb. Mela jiena l-volja għamilt il-programm. Taħseb ma jiġix momenti, connections mbagħad ħafna. Ngħaddi minn hemm ħares dak il-ħanut, nara hemm ostja. Tiġi. Però first it's a thought and then a craving. Yeah. So it's up to you either to leave it to a thought and remove it back or let it go to a craving u toqgħod tinnamra mal-feeling. Jekk tinnamra mal-feeling ġa tibda tħoss dik il-ħaġa hemmhekk you're a bit in danger, man. Seba' u li ħajġri u li tiġri, mela go to mosta. Fimt, x'izomni milli nerġa' nipprova nerġa' nuża. Qabel meta kont fit-triq, no matter the consequences, l-ewwel ħaġa niftakar meta mmur għad-droga jien huwa l-ewwel nifs. L-ewwel nifs tella ħajja u ninsa kollox. Però issa nixi naqliba. L-ewwel ħaġa li tiġini il-konsekwenzi. Mbagħad l-ewwel nifs. So that keeps me going. Kif irnexxielek tbiddel dik is-sekwenza ta' ħsibijiet? Through the program. Eventually, that's part of the program, which changes the way that you think. The way that you think about drugs. Fimt? The way that you start realizing the fuck-ups that you did. Fimt? How fucked up they were, man. No. The consequences that you really feel them, you have to feel the pain as well. Le? Fimt? Ma jistax ikun ġiex konsekwenzi għaddew daqshekk paqpum. Fimt? Naf kelli l-ex tiegħi jiena kont raqta. Tajjeb 6 snin ilu. Qatt ma talbithom lill-flus, qatt fuqhom ramenna talbit lill-flus. Il-ġimgħa l-oħra għamilt kuntatt magħha. Qed tila jħantihom l-flus. Għalt li thank you, trax thank you. Qed tila l-anġebbet iġdej li thank you. Da waqfet hemm il-konverzazzjoni, tajthomna men lura. You start seeing it bis-serjetà, bad ħattila l-credit card, ħattila l-pin number, bad nodila l-flus. Fimt? Kif li ftakart fiha, ma għadx nistenna zjed, u ranġajna and I paid her. Man, no, why not? I have to pick up for my responsibilities for what I've done. You can't go back and change the things that you've done, forget it. But you can show the people that yes, you can change and you can get better.
One thing sejt li ngħidlek kemm kienet importanti għalija fil-programm. Jiena f'meta wasalt fl-aħħar fażi tal-aħħar xahar tal-programm, bdew tuni l-fiduċja l-istaff. Fiduċja. Għandi bżonn nimur nixtri, pereżempju għal kulħadd inti tagħmel ix-xirja. Sapun u hekk, ġieni tawna 500 euro pereżempju, to go and buy the things. Fimt ġieli ħalluni nieħu residenti biex immur noħodhom l-isptar l-appuntamenti, fimt? Dik il-ħaġa li huma tuni l-fiduċja, dak il-feeling, man, bliħu. Fimt, hemmhekk tindun and you realize how nice it feels that people start to trust you again. Fimt, that they're giving you the chance, so what are you going to do? Are you going to fuck it up or are you going to go for it? Fuck it up, man. Kontet nuħu boost, kontet nuħu buzz, nuħroċ stjawn dur b'dak umur l-isptar umur għaddi umur l-dentist, għasna fej ma morċ. Mater day ma nafx kamil darba mort. Dentist ma nafx kamil darba mort. Xirji kon nuħu pjaċir namel xirja, għek. The trust was I think one of the best things, the best feelings that, listen, you arrive to a point that you're there, that people believe now that you're doing something. Sabiħ li tkun responsabli għal ħaddieħor, il ħaddieħor ikun jista' jiddependi fuq Dik sabiħa. Wis sabiħa il-feeling. Finally, fimt? Mux jien niddependi fuq. Mux n-manipura kulħadd u hekk qabel, mux jiddependi. Titlef kollox, il-fiduċja u kollox. Timmaġinak, papa? Kemm nixtieq ġonnos, ja. That is one of my dreams if it can come true li kolli familja. I don't know if it will happen, I'm going to be honest. Imma m'għandix qalbi maqtuwa ta' imma kieku tiġi l-opportunità stja cherry on the cake. Għax that is something I always regretted u għalina qatt ma kelli familja. Qatt. Imma who knows? Who knows? Titu waqfu hemm il-podcast għax jider vera stral ek moment bomba. Tipo taf kif meta tispiċċa il-party tonfoħ bix-xewqa. Dik hija x-xewqa tiegħi għalik ukoll, man. Thank you. God bless you. Thank you. Mhux ngħid iktar. Good night. Ciao. Mela, tlaqna?